Sinjura semmit punt partikolari. Wan li mmorru nimxu mbagħad isu il-goal tagħna u li ħanitilqu minn fejn post u naslu pereżempju nħobb insemmih da fejn kien il-Magic Kiosk għax issa ilu mhux hemm. Imma mbagħad kif naslu hemm għax inkunu mxejna mhux ħażejn għamilna xi nofsija 3 kwarti minn xejn nifqu nieħdu kafe u pasta. Ma tagħmilx sens. Xi ħaġa oħra li semmit is-sinjura li qalet dita l-ikel. Jixtru affarijiet in-nies expensive vera imma li huma ready-made. Illi dawk ma nafux fihom. Proset. Mela, semmit ħafna punti oħra. Waqt li nirrikonoxxu li hawn sezzjoni ta' nies illi realistikament għandhom dħul baxx u għandhom ħafna spejjeż, mela budget ejja nużaw il-kelma ma tantx għandhom. Ir-realtà hija illi il-budget li għandna aħna niddeċiedu verament x'inhu priorità għalina. Jiena naf nies Karl illi jgħidulek l-ikel healthy huwa expensive, però mbagħad għandhom karozza ma tpenġijiex. Mela għalihom mhux għax m'għandhomx flus għall-ikel, imma għalihom il-healthy food jarawh żejjed waqt li l-karozza lussuża hija neċessità. Kulħadd le. Għandek min pereżempju ma jogħġbokx il-karozzi, għandu karozza ħa taqa' biċċa. Xorta ngħid jekk taħdem b'moħħok ta'. Eżatt, għandu karozza ħa taqa' ma taqax, però mbagħad. Mhux qed ngħidu l-ikel mhux molix. Le, il-prijoritajiet. Imma li ma mhux qed ngħidu l-ikel molix, imma jekk taħdem b'moħħok. Ukoll. Fimt. Issa, ma rridx ninsa però punt li semmit ħafna tajjeb is-senjura. Għajdli. Wara s-sess, Karl, taf x'inhu l-bniedem li jħobb ifittex ħafna u jtieħ ħafna pjaċir? Ix-shortcuts. Bl-Ingliż biex nuża l-kelma hija leverage. Jiġifieri li jiena minflok ma ngħaddi minn proċess nagħmel ABC, jekk nista' mill-A nasal għas-C mill-ewwel aħjar. Għal daqstant għalhekk dawk il-prodotti jimxu ħafna. Isma' għandek iċ-chicken wings lesti, bomba, m'għandix għalfejn noqgħod naqla ħafna barhom, 2 minuti fil-microwave lesti u tmajt familja sħiħa. Leverage jgħidulu shortcut. Jiġifieri dik hija metodu ta' kif il-kumpaniji l-kbar ibijawna aktar minn dak li kell għax jafu li l-bniedem ħajfittex l-effiċjenza u l-konvenjenza. Dik ma nistgħu nibdluha qatt. Jiena kieku kelli ngħidlek Karl, tippreferi nagħmlu exercise għal mod tal-kelma nofsijat 3 darbit fil-ġimgħa u biżmien iġib is-six pack jew infaqqas u bajjaw ikollok is-six pack issa li ma tażel. Pillola waħda. Li ma tażel Karl. Mhux ovvja. Għandek telefonat. Mhux għax intażżin. Imma l-effiċjenza u l-konvenjenza. Jiġifieri aħna għandna żliet. Jew nażlu dawk l-għażliet illi kif qed insemmu ċertu ikel qed iwassal għal imbagħad mart għax ikun fi kwantitajiet kbar, mhux għax ta' darba għamilt chicken wings sa fil-microwave, imma għax apparti jekk jiena kilt iktar milli